L-għarif Salamun jgħid li dak li kien u dak li jerġa' jkun u dak li sar u dak li jerġa' jsir u m'hemm xejn ġdid taħt is-sema. Tiftakru preċiżament sena ilu kienet sena ġdida u llum jew ukoll sena ġdida. Hemm ċerta repetizzjoni, ċerta rutina fil-ħajja li aħna ma nistgħux naħarbuha. Fil-waqt li l-ġdid jeċċitana u iferraħna, però kemm jibqa' ġdid. Sa ġiem oħra, kemm ħanibqgħu nirreferu għal din is-sena ġdida bħala ġdida, tkun diġà bdiet titmermer bil-mod il-mod. Il-fatt li bħala ħlejja aħna marbuta biex ngħixu fi żmien u ngħixu konxi ħafna tat-tektika tal-arloġġ u konxi li hemm il-medda tal-ġranet u x-xhur u snin. Però x'tista' iġġib magħha din is-sena ġdida? X'tista' iġġib magħha li hu ġdid? Li huwa ġdid fil-kwalità. Realment ġdid. Għaliex, ovvjament id-dinja toffri ħafna, però jiena fuq l-awtorità tal-Iskrittura Mqadsa nista' ngħid li dis-sena tista' tkun għal anke xi wħud minnkom sena ta' bilħaq ġdida. Ta' bilħaq fil-vera sens tal-kelma ġdida, meta Alla kien wasal biex permezz ta' Mosè joħroġ il-poplu ludi mill-Eġittu, dakinhar stess qalilhom illum se jkun għalikom il-bidu tax-xhur. Alla tom kalendarju ġdid. Peress li kien wasal biex jifdihom u allura se jkunu liberati mill-jasar u issa se jgħixu għalih fart li kien se jagħtihom art nixxi l-ħalib u l-għasel, Alla ried li jibdew jikkalkulaw il-kalendarju tagħhom minn dakinhar. Minn dakinhar. U din hija xi ħaġa li kull Kristjan għandu jitgħallem jagħmilha. Aħna bdejna ngħixu mill-ġdid. Id-dinja tiċċelebra l-ewwel ta' Jannar u tagħmel ħafna minnu, però essenzjalment l-ewwel ta' Jannar mhu xejn differenti minn kwalunkwe ġurnata oħra fis-sena. Dak li qed joffri ġdid għall-impierek huwa bidu totalment ġdid, spiritwalment ġdid, bħalma jgħid l-Apostlu Pawlu fil-Korintin, jekk xi ħadd huwa fi Kristu Ġesu huwa ħolqien ġdid. Il-qadim mar, issa kollox sar ġdid. Naħseb jiena tkun xi ħaġa patetika għalina li niċċelebraw u mmorru l-parties u nifirħu għaliex bdejna sena ġdida, però essenzjalment x'inti tiċċelebra. Imma jekk inti għadek ħlejqa ġdida parti mingħajr il-grazzja t'Alla li m'intix tgawdi l-maħfra tiegħu, għaliex għadek ma rrikorrejtx għand Sidna Ġesu Kristu u sibt fih maħfra u ħajja eterna. X'qed tiċċelebra eżattament? Ma tagħmel sens. Alla qed joffrilna bidu ġdid bħalma wkoll qal l-Apostlu Pawlu band oħra li fi Kristu Ġesu la ċirkonċiżjoni, qas in-nuqqas ta' ċirkonċiżjoni ma jgħoddu xejn, imma li jgħod huwa kreatura ġdida. Huwa Alla illi joħloq minna jitrasformana fi ħlejjaq ġodda. Ħlejjaq ġodda fi Kristu Ġesu. L-istess Ġesu illi wera l-glorja tiegħu meta kien mistieden għal tieġ u naqashom l-inbit u minn sempliċi ilma bidel il-kwalità tiegħu tal-ilma tant illi trasformah f'inbit. Tal-istess Ġesu il-ħaj li rxuxtat u dak li qed isejjaħlek illum bħal biex ikun il-bidu tax-xhur tiegħek, il-bidu ta' ħajja ġdida. Altrimenti li tiċċelebra l-ewwel tas-sena għalija ma nara ebda sinifikat fiha. Sempliċement aħna l-Ewropej jew il-West ivvintajna kalendarju u nimxu fuqu b'daqshekk però ġifieri aħna biex niftehmu bejnietna rigward dati u appuntamenti. Il-bidu ġdid li kull persuna sensibbli għandha tfittex huwa li ikun maqud ma' Kristu
Kristu l-xtat illi waħdu kapaċi jatina ħajja ġdida fil-kwalità. Irrifletti ftit forsi bħal dak il-liben prodigu meta kien ħelaw berba il-ġid ta' missieru u spiċċa ridott jagħle fil-ħnieżer, fil-ħmieġ tagħhom, fiċ-ċaflis tagħhom, mejjed bil-ġuħ u il-sempliċi ħsieb illi il-missier illi hu abbanduna kien kellu x'joffrilu biex jixxampla. U dan li benek għamel, telaq u marant missieru. U missieru laqgħu, missieru ħadnu miegħu. U għal dak it-tifel kien bidu totalment ġdid. Totalment ġdid. Il-midneb Alla kapaċi jibdlu u jagħmlu qaddis. U allura kreatura ġdida. Meta ngħidu midneb m'hemmx għalfejn tkun xellerat jew adulteru jew xi ħadd ħabsi. Manka Zakkew illi kien raġel sinjur, raġel illi kien jilbes pulit u Ġesu stieden li nnifsu għandu u Zakkew nidem u bil-ferħ qal li se jagħti lura dak li seraq il-foqra 4 darbiet aktar u Ġesu ddikjara dak il-ħin stess u qal illum daħlet is-salvazzjoni f'din id-dar għax dan ukoll huwa wild Abraham. Alla kapaċi jagħtina bidu ġdid. U għandu permezz ta' Ġesu rridu nirrikorru biex iva ikollna mhux biss sena ġdida, imma ħajja ġdida. Ħajja ġdida bit-tama tal-ġenna, tama li twassal lil mill-qabar. U forsi għal dawk li diġà jafuh il-Ġesu Kristu, diġà jikklejmjaw li għandhom relazzjoni miegħu. U frattant jafu fil-kuxjenza tagħhom u huma mikduda jinsabu diżappuntata ħafna illi forsi fis-sena li għaddiet iddiżappuntaw il-Ġesu. Li huma jsejħulu sidhom iddiżappuntawh u iddiżonorawh. L-istess bħalma forsi għamel Pietru, illi Pietru laba li ma kienx jafu, mhux darba, 3 darbiet. Dan l-istess Ġesu feċċu lil Pietru. Feċċu u bit-3 mistoqsijiet x'mun bin Ġwanni tħobbni int aktar minn dawn? Ġesu narawhom hekk qed jagħtih l-opportunità biex ikun restawrit. Biex ikun miġbut lura f'komunjoni ħelwa ma' Sidu. Pietru kien dak il-bniedem illi kien dejjem ma' Ġesu. Jivvjaġġa miegħu, jiekol miegħu, kull fejn hemm Ġesu u għaw. Għamel żball qawwi ħafna, però Ġesu mhuwiex dak it-tip ta' Salvatur illi abbanduna lin-niesu. Jekk inti wieħed minn dawn illi fis-sena li għaddiet taf illi hemm dawn il-fallimenti illi qegħdin itaqlu l-kuxjenza tiegħek. Taf x'għandek tagħmel. Mur għand Ġesu. Ġesu huwa dak illi jirrestawra. Huwa dak illi jerġa' jiġbdek lura fil-komunjoni miegħu. Jekk forsi tant qiegħed gawdi barkiet fil-ħajja u tant ma joqsok xejn u tant għandek minn kollox materjalment, fiżikament, ma joqsok xejn, illi prattikament li Ġesu insejtu. Ġesu wkoll qed isejjaħlek u jgħid jekk xi ħadd jien qed inħabbat mal-bieb, jekk xi ħadd jisma' leħni u jiftaħ il-bieb, jiena nidħol u niċċena miegħu u hu miegħi. Dik il-weda għadha tot ukoll sal-lum. Ġesu jibqa' l-istess il-bieraħ llum u għal dejjem. Għal dawk l-insar, għal dawk il-disċipli illi forsi innesaw il-Ġesu, illi mhumiex qegħdin jirriflettu il-glorja u il-ġmil tiegħu Ġesu għal darba jistieden lil-niesu biex jinġemgħu f'komunjoni ħelwa miegħu. U anke bħala Knisja, aħna bħala miġema ta' Kristjani li għandna l-isfida qawwija
illi nagħtu xhieda ta' dak illi waħdu kapaċi jibdel il-qalb umana. Waħdu illi kapaċi jitrasforma lill-bniedem illi jaqilgħu mill-vizzijiet tiegħu u jagħtih li jimxi f'dik it-triq dejqa illi twassal għal ħajja. Lilna bħala Knisja hemm tama ħajja ta' bidu ġdid għalina wkoll. U għalhekk rajt mill-ewwel ktieb ta' Samwell għaliex għalkemm huwa ktieb antik ħafna, il-trattament ta' Alla ma' nies ma jinbidilx. Jekk aħna rridu illi nesperjenzjaw aktar fil-kwalità il-mixja tagħna mal-mulej, dak illi ġara dakinhar fi żmien Samwell huwa proprjament mappa għalina biex inkunu nafu x'għandna nagħmlu ħalli inġarbu stejqien personali, stejqien ukoll fil-familji tagħna, stejqien ukoll bħala familja ta' Alla. Kif? Vers 3 Samwell jgħid meta kellem lid-dar kollha ta' Iżrael qalilhom jekk intom terġgħu b'qalbkom kollha lejn mulej warbu l-allat barranin u lill-Astarot minn fostkom. Tajb, il-bidu ta' stejqien ġdid, ta' revival fost il-poplu tal-Alla huwa illi aħna nduru lejn Alla bl-indiema. L-indiema xi tfisser illi aħna nduru lejn Alla fis-sinċerità tal-qalb. Nduru lejn Alla sabiex min għandu nsibu ħniena, kumpassjoni u nesperjenzaw bħala ta' bilħaq Alla ta' fedeltà li ma bħala. L-indiema għalkemm il-konċett tagħha mhijiex ħaġa pjaċevoli, però minn hawnhekk idu nibdew. Li narfu fiex ninsabu li aħna imbedin minn Alla qegħdin naqdu Alla oħra meta aħna maħluqin biex propjament nagħtu qima esklusiva lil Alla waħdu. Għax hu ħalaqna, hu għamilna, hu li qed iżommna ħajjin. U allura jekk intom terġgħu b'qalbkom kollha lejn mulej warbu l-allat barranin u lill-Astarot minn fostkom. Ma jistax ikun li aħna nippretendu li naqdu lil Alla mentri fil-ħajja tagħna qatt hemm allat barranin. Allat barranin. Dan huwa kontra l-ewwel prinċipju, il-prinċipju bażiku illi l-mulej tagħna meta qalilna jienu Alla tagħkom li fdejtkom li ħriġtkom mill-art tal-Eġittu ma jkollkomx Alla oħra qudiemi. Ma nistgħux navvanzaw, ma nistgħux nippretendu li aħna ngawdu l-barka tal-Alla meta f'kompetizzjoni ma' Alla qegħdin inħadnu allat oħra, allat ta' gburija, allat ta' materjaliżmu, allat ta' namur mad-dinja, l-allat li fixkluna milli ta' bilħaq ngħaddu l-qudiem kif għandu ikun. Il-tieni ħaġa li Samwell f'din il-ġrajja ta' Samwell turina illi aħna hemm bżonn illi aħna nistqarru l-ħtijiet tagħna. Rridu nkunu onesti, sinċira ma' nfusna, integri biżżejjed sabiex bħal dawn in-nies ngħidu ħtejna lill-mulej. Aħna ħatin quddiem il-mulej. U ninsabu fejn ninsabu purament bil-ħniena tiegħu. Purament bil-fedeltà kbira tiegħu li Alla li għamel patt magħna dak il-patt ma jiksrux. Dak il-patt jonorah. Huwa patt imsejjes fuq id-demm imxerred ta' Sidna Ġesu Kristu. Però l-istqarrija sinċira iva Alla irida minna. Jekk aħna nistqarru ħtijietna u fidilu ġost biex jafrinna ħtijietna. Għal darb'oħra ninnotaw li ma nistgħux navvanzaw l-qudiem, ma nistgħux nippretendu barkit minn għand Alla jekk aħna qatt hemm qegħdin nożżu d-dnub fina. It-tielet ħaġa. Vers 4 jgħidilna imbagħad uliet Iżrael warbu lil Baalim u lill-Astorot u dew lill-mulej waħdu. Hawnhekk naraw illi biex ikollna stejqien, biex ikollna
tama ta' avvant spiritwali, kemm personali, kif ukoll bħala Knisja, hemm bżonn li jkollna devozzjoni esklusiva lejn Sidna Ġesu Kristu. Aħna tiegħu. Wala darba tiegħu maħniex ta' ħadd ieħor. Lanqas jien tiegħi nnifsi. M'għandi ebda dritt fuq innifsi biex nagħmel bija nnifsi dak li joġob lili. Jiena mixtri bi prezz. Il-Kristjan, kull Kristjan hemm bżonn li jarafa din. Aħna mifdija u ċoħe Kristu liberana mill-ħtija, mill-kundanna, mill-infern, minn taħt it-tirreni tax-xitan appuntu biex inkunu tiegħu. L-arusa tiegħu. Isejħilna l-Apostlu Pawlu. Jekk l-arusa tiegħu li nkunu fidili lejh. Devozzjoni esklusiva lejh. Xi ħaġa oħra. Il-fatt li jekk aħna rridu naraw li talla fostna, il-qawwa tiegħu topera fostna, rridu nitgħallmu niddependu fuqu. Ħafna drabi nasab biex nagħmlu xi ħaġa u nagħmluha b'tant sforz bil-qawwa karnali tagħna. Bil-qawwa karnali tagħna u palli kieku kollox jiddependi minna. Le. Jew nkunu biżla, jew nkunu ħawtiela fix-xogħol tagħna, fis-servizz tagħna mulej, però b'dipendenza fuq. Jew niddependu fuq. Vers 8 jgħidilna. U Iżrael qalu, u li Iżrael qalu l-mulej la tiqafx tajjeb għalina lill-mulej Alla tagħna biex jeħlisna minn id il-Filistin. Iżrael kellhom l-armata tagħhom. U kienu joħorġu jiġġieldu, vera, kontra l-Filistin. Però hawnhekk qed jarfu illi minkejja il-militar u minkejja l-organizzazzjoni tagħhom la taqafx tajt għalina lill-mulella tagħna biex jeħlisna u rid jeħlisna minn id il-Filistin. L-edewwa li kellna s-sena l-oħra u ma l-edewwa li se jkollna din is-sena. Il-prinċipati u s-setat, ix-xitan u l-anġel ħeżinati qegħdin jippruvaw kontinwament jassedjawna biex iwaqqawna biex jagħmluna ineffettivi. Kif nistgħu? X'tama jista' jkollna ta' rebħa kontra dal-għadu qalil billi aħna niddependu fuq il-mulej. Ilbsu l-armatura sħiħa ta' Alla biex kunu kapaċi tieqfu kontra it-tnassis tax-xitan. U f'da kollu l-aħwa, f'da kollu l-idea ta' gratitudni. Il-Kristjan irid ikun grat. Ma jistgħux aħna nippretendu li Alla jberikna meta aħna nbarqmu, meta aħna bil-geddum, meta ma narfux, ma nirrikonoxxux it-tjieba kontinwa ta' Alla fuqna, kemm individwalment kif ukoll korporalment. Vers 12, hawnhekk naqraw illi Samwel imbagħad ġebla u qiegħda bejn Misfa u Sen u semmija Eben Ezer u qal sa hawn għenna il-mulej. Dil-ġebla semmija Eben Ezer li tfisser ġebla ta' għajnuna. Kienet speċi ta' monument, mafkar li seta' jaraħ kulħadd u dak il-mafkar msemmi Eben Ezer. Ġebla ta' għajnuna. Għajnuna mingħand Alla. Kulħadd kien jaf li l-għajnuna ta' Iżrael ġens ċkejken kienet mingħand Alla. U allura hawnhekk naraw poplu grat. Jew għal-inqas Samwel qiegħed jgħallimhom l-importanza illi nkunu grati lejn Alla. Grati li jekk aħna ħarsu lura ħanaraw kemm Alla ta' bilħaq fawwar fuqna kull erf, kull tjieba, jekk ħabbejna bil-qawwa tiegħu, jekk ħfirna bil-grazzja tiegħu. Mhux vera. L-importanza li aħna nkunu grati sa hawn għenna l-mulej. U l-istess ħaġa nistgħu ngħidu aħna, sa hawn għenna l-mulej. Wala da xi fisser x'qed jimplika Samwel. Sa hawn għenna walla mhux se jgħinna aktar quddiem. Mhux se jgħinna f'tis-sena ġdida iva se jgħinna. Għaliex Alla huwa fidil. Il-daqs kemm sħab huwa ogħla mill-art daqshekk ieħor il-fedeltà ta' Alla hija ogħla. Hija għolja wisq għalina u ma tintemm qatt. L-awguri tiegħi għal din is-sena huwa wieħed sabiħ. Għaliex ma nistgħux nafdaw fi nafusna. U ma nistgħux nafdaw fil-qawwa tagħna jew fl-erf tagħna.
Ġesu li mallem tagħna jgħallimna biex aħna inħarsu lejn Alla tas-sema. Alla tas-sema. Anke Mosè fis-Salm tiegħu, Salm 90, jgħidilna xebbana kmieni bit-tjieba tiegħek biex nifirħu nitennew il-jiem kollha ta' ħajjitna. Ferraħna raqs il-jiem li fihom għallejtna u snin li fihom rajna l-ħsara. Ħajidher l-emil tiegħek quddiem il-qaddejja tiegħek. L-emil talla li rridu naraw. L-emil talla permezz tagħna iva ħajidher l-emil tiegħek quddiem l-qaddejja tiegħek u l-glorja tiegħek lil uliedhom. U ħadkun il-grazzja talla sidna fuqna. Bil-grazzja talla fuqna nkunu kapaċi nagħmlu dak li forsi f'għajnejna jidher impossibbli. Però l-aħwa li nħarsu li Alla fiduċjużi fih li Alla huwa favur tagħna. U la darba Alla huwa favur tagħna, min jista' jkun kontra tagħna. Amen.